Il-Prim Ministru Robert Abela żar l-investiment estensiv li qed isir fl-Iskola Primarja tar-Rabat u fis-Sekondarja ta' Santa Luċija biex isiru faċilitajiet ġodda li jgawdu minnhom l-istudenti. L-investiment fl-Iskola tar-Rabat ta' madwar 3,5 miljuni se jissarraf fl-iskola tal-ogħla livell li se tagħmilha possibbli biex tibda topera minn binja waħda minflok minn żewġ binjiet kif kienet qed topera sa issa. Din l-iskola se tilqa' l-ewwel studenti f'Settembru li ġej. Waqt iżjara f'din l-iskola il-Prim Ministru ra x-xogħol li qed isir mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda u ġie spjegat li l-għan tal-proġett huwa li din l-iskola toffri spazju edukattiv modern, aċċessibbli u komdu għat-tfal u l-edukaturi. Din l-iskola se takkomoda madwar 400 tifel u tifla u se jkollha 33 klassi mamrin ukoll għal suġġetti speċifiċi bħall-arti u l-mużika, filwaqt li 10 klassijiet se jkunu għal livell ta' kindergarten. Il-kap eżekuttiv għall-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda, Neville Young, spjega li b'dan l-investiment l-istudenti se jkollhom ġim fuq ġewwa, spazji rikreattivi fuq barra, multi-sensory room u anki kċina industrijali. Il-proġett jinkludu wkoll spazju fejn jieklu tfal li jattendu għal breakfast club. Dik kienet skola fil-maġġor parti fuq żew solari kellu jsir xogħol ta' kostruzzjoni fis-sens li twaqqgħu is-soqfa biex imbagħad bnejna solari ieħor allura ħadd tkun qiegħda tilqa' il-cohort kollu tar-Rabat. Il-Prim Ministru kompla biżjara fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Luċija li fetħet il-bibien tagħha lura fis-snin design u ma kinitx tinkludi sala. Dan ifisser li l-istudenti ridu jużaw swali barra mill-iskola għal ċertu attivitajiet. Iżda bl-investiment li qed jagħmel il-Gvern, din l-iskola issa se jkollha sala li tista' tintuża bħala teatru u għalanijiet oħrajn ukoll biex l-istudenti jimirħu jisaħħu t-tagħlim edukattiv tagħhom minn kull aspett. Il-Prim Ministru żar ukoll kumpless sportiv ġdid li qed jinbena biswidin is-sala għal diversi dixxilpini sportivi. Dawn il-proġetti qed isiru b'investiment kapitali ta' madwar 4 miljuni u 600,000 euro. Naraw kumpless sportiv u kif ukoll multipurpose hall. Illi mhux biss ħajntuża mill-iskola waqt il-ħinijiet tal-iskola, imma ħajkun ukoll miftuħ għall-komunità lokali wara l-ħinijiet tal-iskola. Il-Prim Ministru sostna li dan l-investiment ma jiggarantixxix biss suċċess għat-tfal, imma wkoll għas-soċjetà u għall-pajjiż għaliex proġetti bħal dawn joffru l-aqwa spazju għall-istudenti biex jiżviluppaw il-potenzjal sieħ tagħhom u jilħqu l-aspirazzjonijiet. Il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern li wettaq aktar investimenti bħal dawn biex jissaħħaħ l-ambjent edukattiv tat-tfal. Dr. Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u mis-sindki rispettivi taż-żewġ lokalitajiet.